Jekk il-gvern irid iżomm mal-weda li jsaħħaħ l-ambjent fil-lokalitajiet Maltin u Għawċin, ċertament li għandu jisma' l-appell tagħna u jieħu azzjoni. U dan il-messaġġ li wassal il-Kunsill Lokali ta' Żebbuġ fejn il-kunsillieri unanimament qed jisħqu illi l-Gvern ċentrali għandu jixtri Villa Buleben jew kif inhi magħrufa ma' Żebbuġin il-Palazz tal-Baruni. Dan il-palazz li jmur lura sansitra sa 17-il seklu li jagħti għal Witt Irda huwa mammar b'kappella dedikata lil Madonna tal-Abbandunati kif ukoll ġnien b'siġar ta' Żebbuġ li jmorru lura 300 sena fost l-eqdem f'pajjiżna. Is-Sindku Laburista Marka Miller insista mal-medja li l-pjanti proposti mill-privati qed juru sfereġu minn dan il-patrimonju storiku blukanda ta' diversi kmamar illi mhux biss se teqred dan il-ġnien storiku iżda żgur li tkun inkonvenjent għar-residenti tal-madwar. Għaldaqstant huma qed jagħmlu dan l-appell kemm lill-Gvern kif ukoll lill-Awtorità tal-Ippjanar sabiex dan il-wirt storiku jitgawda minn kulħadd. Il-Planning Authority timxi fuq ir-rakkomandazzjoni ta' Suprintendenza tal-Kultura sabiex kemm il-palazz u kemm il-ġnien jiġu skedati bħala gratujiet biex bekk tonqos kull spekulazzjoni li kien hemm dal-aħħar fejn minn żmien għal żmien ikollna noqogħdu naraw pjanti ġodda li ma jagħmlu sens. It-tieni waħda hija li qed nipproponu lill-Gvern sabiex jixtri din il-binja u tingħata lura lill-poplu. Is-Sindku saħaq illi preżentament għadu ma ħareġ il-permess iżda mill-biża' li jiġri xi ħaġa li tmur kontra l-interessi tal-lokal u ma qed jappellaw ukoll sabiex wara li nxtara mill-Gvern dan il-palazz jiġi restawrat flimkien mal-kappella u l-ġnien. Net News tkellem ukoll mal-Kunsillier Nazzjonalista David Battistino fejn insista li dan il-palazz jinsab f'żona pjuttost kwieta u residenzjali fejn tali żvilupp ċertament li se jwassal biex ikun hemm aktar ħsejjes b'avvenimenti fost oħrajn bħal ċelebrazzjoni ta' tiġijiet, festi kbar illi mhux biss iżidu l-istorbju iżda wkoll it-traffiku f'toroq dojoq u residenzjali. Aħna nixtiequ nżommu dal-ambjent li ilu ġej dan il-ġenerazzjonijiet kollha u b'dan il-postijiet li jagħtu identità għal din żona aħna nistgħu nikkonservawhom kif huma però ntejbu dak li ma' żmien ġie mitluq. Din hija opportunità għax bħalma diġà ħarġet fil-medja di l-binja qiegħda anke għal beħ. Allura hemm din l-opportunità li ma nixtiequx bħala residenti ta' Żebbuġ nitilfuha minn idejna. Il-Kunsill ta' Żebbuġ qed jipproponi wkoll li dan il-palazz li preżentament jinsab għal beħ jintuża wkoll għal konferenzi u l-wirijiet hekk kif huwa mammar b'teatru. Filwaqt li l-ġnien jiġi modifikat għal wieħed botaniku sabiex iservi ta' pulmun għar-residenti. Ċinfakkar ukoll kif Villa Buleben kienet intużat bħala post fejn inġibdu xi xeni mis-serje televiżiva Game of Thrones u għalhekk dan il-palazz għandu jkun ammirat anke mit-turisti li jżuru lil pajjiżna. Net News tkellem mal-perit Malcolm Kakija fejn saħaq illi preżentament qed jiġi propost illi il-proġett jitwessa aktar mill-footprint oriġinali tal-palazz għal massa akbar kemm fuq il-lat estern u anke intern. Fil-waqt li insista li l-aċċess għal proġett qed jiġi propost illi jsir minn żona residenzjali permezz ta' twaqqieħ ta' ħajt. Tiġi proposta minn Triq Anton Ċilja li llum huwa cul-de-sac residenzjali li fih jgħixu forsi 30-40 household u wkoll minn Triq Ħali li huwa sqaq li għaddi wisa ta' trak bażikament, wisa ta' karozza. U dawn ħajkunu il-żoni prinċipali għall-aċċess għal dan il-hotel. Ngħidu hotel ġewwa iċ-ċentru ta' Żebbuġ ġo villaġġ li mhuwiex mibni biex jiflaħ għal dan it-tip ta' żvilupp. Francesco Catania, għall News.